Dokumentarju ġdid ta' sija u nofs li se jixxandar fuq One fi żmien li ġej jitfa' dawl fuq is-sena tas-Sajd Tal-Lampuki li jipprattikaw bosta xlukkajri. Id-dokumentarju bl-isem Sajd bil-Kannizzati juri kemm verament hija diffiċli l-ħajja ta' sajjied hekk kif juri l-qabda tal-ħut mill-punt li is-sajjied imur il barra mill-kent tal-port fuq il-qoxra tiegħu sakemm kmieni filgħodu jerħilha biex ibih il-prodott tiegħu fil-Pixkerija. F'kemmtejn li għamel il-produttur tad-dokumentarju Chris Mikallef qabel intwera l-ewwel darba f'Malta fil-pjazza ta' Marsaxlokk it-tnejn filgħaxija huwa qabbel il-port ta' Marsaxlokk ma' skutella kollha ħelu kulurit. Bil-kuluri tal-port ta' Marsaxlokk ikunu d-dajes, kollha l-wien tradizzjonali misbuha aħmar, isfar u blu. Chris Mikallef qalilna kif din ma kienx l-ewwel darba li flimkien ma' missieru Morris, id-direttur tal-produzzjoni, ħadem fuq dokumentarju fuq il-qbid tal-Lampuki. Jienu missieri konna għamilna dan dokumentarju fuq pellikola Super 8. Konna ħriġna fis-16 ta' Ottubru tal-1991. Irbat il-qalbi mal-post u ma taġi dejjem xtaqt nagħmlu iktar elaborat billi qed nagħti kontribut esklusiv għal One. Il-management iddeċieda flimkien illi nagħmluh dan dokumentarju u għamilnieh kif dejjem xtaqt. One News tkellem ukoll mal-familja Karabott, familja ta' sajjieda magħmula mill-missier u tliet tuliedu. Id-dokumentarju juri lil din il-familja waqt waħda mill-ħarġiet tas-Sajd Tal-Lampuki. Franz Karabott, wieħed mill-aħwa, saħaq li dan id-dokumentarju se jitfa' dawl fuq xi tfisser li tkun sajjied tal-Lampuki. In-nies naħseb ma jafux kif tinqabad il-ħuta u minn fejn tibda. Naħseb d-dokumentarju ħajkun jufu mill-bidu naħseb sal-aħħar fejn tispiċċa l-ħuta kemm fiha xogħol. Id-dokumentarju għamel bosta suċċessi barra minn xtutna, hekk kif rebaħ premji prestiġjużi f'Hollywood, Los Angeles, New York u Houston. Dan fil-waqt li n-narrazzjoni tan-narratur Manuel Kawki rebħet it-titlu ta' Best Voice-Overs waqt l-Oneros Film Awards f'Aosta fl-Italja.